L-argument minn ma joġbux jitlaq huwa inaċċettabbli. Il-politika soċjali ma ssir xekk, issir bi pjan li tassigura li ħadd ma jgħaddi mix-xibka. Sostna dan il-professur Andrew Azzopardi b'reazzjoni għal kummenti li ta' l-Ministru responsabbli mis-saħħa Joe Etienne Abela ma' ġurnalista Times of Malta fejn meta mistoqsi dwar dak li r-rapport tal-Kummissarju għas-Saħħa Mentali fuq sala li qed tospita seba' rġiel fi dan l-Isptar Monte Carmeli saħa illi x'ħin iridu jistgħu jitilqu. Azzopardi qabel xejn innota li l-Ministru ma ċaħatx illi s-sala 1B mhux qed tilħaq l-istandards meħtieġa filwaqt illi spjega li jista' jsemmilu lista jitwal ta' swali li qegħdin f'din il-qagħda. U minkejja li l-Ministru Abela saħaq illi dawn l-irġiel qed imorru f'din is-sala volontarjament ma jfissirx li qed tilħaq l-istandards meħtieġa filwaqt illi nnota li hemm min imur għal trattament f'diversi swali oħrajn f'Monte Carmeli illi wkoll mhumiex f'qagħda li jilqgħu il-pazjenti. Andrew Azzopardi sqar li s-saħħa mentali mhux biss l-iskizofrenija u l-bipolar disorder ma jfisser ukoll li jkollok problema ta' vizzju, problema ta' solitudni, nuqqas ta' konnessjoni u ħbiberiji fih dan il-komunità. Dawn ukoll problemi li jaffettwaw il-moħħ, speċifika jgħid Andrew Azzopardi. Intant huwa giddeb li l-Ministru saħaq illi ma huwa veru xejn li jistgħu jitilqu meta jridu hekk kif lanqas joħorġu jpejpu sigaret fil-ġnien ma jistgħu. U kundanna dak li qal Joe Etienne Abela għaliex dan ifisser li jispiċċaw fit-triq u jiġu arrestati għax bla saqaf fuq rashom. Imbagħad innota wkoll il-fatt li l-Ministru Abela ammetta li dawn għandhom dual diagnosis li tfisser li s-saħħa mentali hija raġuni għalfejn dawn l-irġiel jinsabu rikoverati f'din is-sala. Għaldaqstant il-Gvern huwa obbligat li jagħti s-servizz. B'rabta ma dan kollu Net News staqsa lill-Ministru Jonathan Attartu s-Segretarju Parlamentari Glenn Bedingfield. Naħseb l-ikbar approċċ ta' sensibilità li jisseguri l-Ministru tas-saħħa huwa fil-fatt illi huwa Ministru li għandu portafell daqstant importanti imma xorta waħda jara kif kun ta' servizz ukoll bil-professjoni medika tiegħu. Waqt illi dan ma jneħħi xejn mill-fatt illi diskorsu ġie konsidrat bħala wieħed insensibbli, Attart saħaq illi qed nattakkawh filwaqt illi Bedingfield insista illi ma smajniex sew u t-tonalità ma femniex. L-attakk li qed intagħmlu fil-konfront tal-kollega Ministru Joe Etienne Abela u attakk mill-aktar insensat meta tikkonsidra kemm huwa persuna uman u ta' qalb mhux biss fil-wol politiku tiegħu ma kemm fil-wol professjonali tiegħu. Però qed nistaqsi fuqhom, jiġifieri billi qed nistaqsi qed nattakka. Nirrispera li rajt il-kummenti kollha tiegħu. Għax lider ma rajthomx. Tonalità li kienet titkellem biha Joe Etienne Abela, il-Ministru kollega tagħna, ma kienet tonalità differenti minn dak li qed tipprova tpinġi inti. Intant, mistoqsi għalfejn il-Gvern dar lura mill-pjan li jaqleb l-Isptar Monte Carmeli għal-residenza tal-anzjani bħalma wieħed senilu, tant li se jibqgħu jospitaw pazjenti long term, il-membri tal-kabinet naqsu milli kommentaw. Taħseb li ma huwa ġust li se jibqa' miftuħ wara li qalu li se ssir residenza tal-anzjani? Francesco Catania, Net News.